f'ħidma konġunta bejn il-Kamra tal-Kummerċ u l-Kamra tal-Periti ġew irfinati u approvati 10 proposti prinċipali għar-regolarizzazzjoni tal-qasam tal-bini u l-kostruzzjoni li jirriflettu u jaddattaw għaż-żminijiet tal-lum. Il-President tal-Kamra tal-Periti Simon Vella Leniker sostniet li dawn il-proposti iwittu it-triq għal aktar bini u xogħol ta' kwalità. U allura dan li qed nipproponu llum huwa fil-fatt proposta ta' qafas regolatorju li bih aħna nemmnu li nistgħu naslu biex ikollna iktar sigurtà fuq il-siti tal-kostruzzjoni, però wkoll iktar kwalità tad-bini li qed nibnu. Dawn 10 proposti iħarsu r-responsabilità soċjali u ċivika tal-professjonisti u jagħtu ċertezza legali li tassigura s-serħan il-moħħ lil partijiet kollha. Fl-istess waqt jirrikonoxxu l-iżviluppi fit-teknoloġija u l-ħsieb li jkun hemm linji gwida għal perit u assigurazzjoni ta' persuni kompetenti fuq is-sit. Qegħdin ngħidu wkoll li hemm bżonn li jkun hemm qafas wieħed awtorità waħda u post wieħed fejn dak li jkun jista' jirrikorri meta jkun hemm problemi li wieħed irid jara li jiġu solvuti u wkoll ikun hemm ċarezza fil-regolamenti tal-bini. Vella Leniker qalet li l-pass li jmiss huwa li jkun hemm qbil nazzjonali biex il-proposti jiġu implementati bis-sapport u l-impenn ta' kull min involut fl-industrija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.